Madwar 10% tal-istudenti fl-iskejjel primarji huma ta' nazzjonalità barranija. Ikkonferma dan fuq One News Breakfast l-uffiċjal fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni Raymond Faċċol. Il-numru ta' studenti li qegħdin fl-iskejjel primarji huwa fuq l-20,000, ġifieri 20,500 xi ħaġa. Minnhom li ma għandhomx nazzjonalità Maltija hemm bejn wieħed u ieħor 2300. Dan għal Faċċol jitfa' pressjoni fuq is-sistema għaliex mhux dejjem ikun magħruf kemm se jkunu dawn l-istudenti ġodda li jidħlu fis-sistema edukattiva Maltija. B'hekk l-influss jista' jġib pressjoni fuq is-sistema u l-għalliema. Barra minn hekk innota kif numru minn dawn ma jkunux jikkomunikaw bil-Malti jew bl-Ingliż. Għaldaqstant permezz ta' induction course maqbul anke mal-Union tal-għalliema, dawn l-istudenti jiġu rtirati għal perjodu ta' sena u malma il-Malti u l-Ingliż b'mod intensiv. Dan biex kemm jista' jkun malajr ikunu jistgħu ikomplu mal-kurrikulu. Franklin Barbara mill-Union tal-għalliema innota l-importanza li dan l-induction program ikompli jissaħħaħ. Dan għaliex jekk student li ma jafx Malti jew Ingliż titfgħu fi klassi normali ma jifhem xejn u lanqas ikun kapaċi jikkomunika l-bżonnijiet bażiċi tiegħu jew tagħha. Dan filwaqt li jitfa' f'diffikultà żejda lill-għalliema. Din però mhijiex l-unika inizjattiva. Qegħdin nagħtu support f'lokalitajiet fejn it-tfal jiġu rtirati. Imma wkoll qegħdin nibagħtu. Jiġifieri jista' jkollok skola sekondarja li għandha numru żgħir ta' tfal u aħna nibagħtu għalliema u ċertu ħin dawk it-tfal jirtirawhom u jgħinuhom jappoġġjawhom naqra. Faċċol innota li ħafna skejjel u għalliema adattaw ħidmithom biex jilqgħu bl-aħjar mod possibbli lil dawn l-istudenti. Żied jgħid li huwa importanti li dawn l-istudenti ma jkunux diskriminati jew issegregati imma jkunu inklużi kemm jista' jkun malajr mal-bqija tal-istudenti.